Takar fina mulej għal-ixtlifna id-dawletijek bil-faraġ tal-qlub Enna niraw fl-ismek isna il-ħsarat li ġarrabna fid-dum Għal-nasni xomulej fuq-li Salħtija bidajfi Unadafna bibajjar taruna Sabiex nejxu għal-dejjem Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Insejjaħlek għax inti tweġibni o Alla. Ressa udintek lejja isma' klimi bħal ħabba tal-għajn ħarisni għaddel ta' ġwen ħajk kenninni. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna. Nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Inti salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħnina. Inti tama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Inti jena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu bil-Quddisja b'suffraġġju tal-irbieħ ta' Paul, Mario u Rita Gawċi. Twarrab qatt minna mulej il-grazzja tiegħek li bija nagħtu ruħna s-servizz imqaddes tiegħek u naqilgħu dejjem il-għajnuna tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien Azarija waqaf nofsinhar, fetaħ fommu u talab u qal: minħabba f'ismek la titlaqnix għal kollox, la tħassarx il-patt tiegħek, la twarrabx ħnina tiegħek minn fuqna, minħabba f'Abraham il-ħabib tiegħek u minħabba f'Iżrael il-qaddis tiegħek. Lilhom int kont wett nisel bla qatt daqs il-kwiekeb tas-sema u r-ramel ta' xatt il-baħar. Għax aħna mulej sirna l-iżgħar fost il-ġnus u minħabba fid-dnubietna illum aħna ċekkilna fid-dinja kollha u bħalissa la hemm iżjed prinċep, la profeta u lanqas mexxej, la hemm offerta tal-ħruq u lanqas sakrifiċċju, la offerta u lanqas inċens u lanqas baqa' imkien fejn nofrulek l-ewwel frott tagħna jew fejn nitolbuk ħnina. Madankollu b'qalbna niedma u ruħna mċekkna jalla nkunu ninoġbu quddiemek, qiesna b'sakrifiċċju tal-ħruq ta' naċ u barrin, qiesna b'eluf ta' ħrief imsemna. Ħajkun hekk illum is-sakrifiċċju tagħna quddiemek u jalla nimxu għal kollox warajk għax-xejn ma jitħawdu dawk li jittamaw fik. U issa b'qalbna kollha nimxu warajk, nibżgħu minnek u nfittxu lilek. Twaqqalniex wiċċna fl-art, iżda ġib ruħek magħna skont il-ħlewwa u l-kobor tal-ħnina tiegħek. Eħlisna skont l-emejjel tiegħek tal-għaġeb u sebbaħ mulej lill-ismek.
Il-kelma tal-mulej. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Int tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tiba tiegħek. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu. Ftakar. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej għax jiena twajjeb u ħanin. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu u qallu, mulej, xi kemm il-darba jrid joqosni ħija biex jiena naħfirlu. Sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu. Ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna tas-smewit nistgħu nxebbħuha lil wieħed sultan li rrid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbiegħu hu martu u liedu kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej inxteħed qudiemu jitolbu jgħidlu, Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih mid-denar. Qabdu minn onqu u beda jafsu, ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu inxteħed qudiemu jitolbu bil-ħnina u jgħidlu, stabar ftit bija u rrodlok. Imma dak ma rridx jaf, marru xeħtu l-ħabs sa ma jrod kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddej raw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata liħu qallu, ja qaddej ħażin, meta jiena ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek inti wkoll tħenna rsieħbek kif ħennejt jien għalik, u saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ fidejh min jaħru sa ma jrod kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri tas-sema jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Forsi tiġina l-mistoqsija, għaliex għandi naħfer jien? U r-risposta tiġi weħida, għax Alla lili u lilek dejjem jaħfrinna. Propju hekk turina l-parabola tal-lum. Dan is-sit li ħafar id-dejn kollu lill-qaddej li ma kellux ħlief minn fejn iħallas lura. Dan il-qaddej iżda ma tallem xejn minn dak li għamel miegħu sidu meta ħafirlu. Għaliex? Tant li mar sab isieħbu l-ieħor li kellu jagħtih xi ħaġa tal-flus u tefgħu il-ħabs sakemm iħallas id-dejn kollu li kellu jagħtih. Issa f'din il-parabola eżis
Ġesu irid ifakkar li kull wieħed waħda minna għandna kbir, dejn kbir ma' Alla permezz ta' dnub li nagħmlu, dnubit li nagħmlu. U allura Ġesu għalhekk mitalina taba bid-dnubit tagħna, aċċetta li jmut, għamel tpattija għad-dnubiet tal-modi, għad-dnubiet ta' issa u għad-dnubiet tal-li ġej. Għalhekk ix-xitan qatt ma jista' jirbaħlu wara kemm naraw ħażin madwarna. Imma qatt ma jista' jirbaħlu x-xitan lil Kristu għax diġà għamel tpattija permezz tal-mewt tiegħu. U allura nitolbuh il-grazzja l-mulej li ninsew id-dejn ta' dnub tal-oħrajn lejna. U allura ngħidulu lil Ġesu aħfrilna dnubietna mulej bħalma aħna naħfru lil minu ħati għalina. Bil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qed jagħmel magħna. Nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Biex l-insara jingħarfu mill-kapaċità tagħhom li jħennu u jaħfru lil ħutom il-bnedmin. Nitolbu biex inti tratta bil-qlub ibsa ta' min jonqos mill-ġustizzja u l-ħniena maħutu. Nitolbu biex min jirċievi azzjoni ħażina mill-oħrajn ma jpattix id-deni b'deni. Nitolbu biex it-talb tagħna jkun jesprimi l-indiema tal-qalb u l-konvinzjoni li aħna l-koll għandna bżonn tal-maħfra tiegħek. Nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Mulej Ġesu Kristu għalik tixxennaq ruħna. Amen nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaqxħu b'maħabtek u fl-ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna li tmissir wieħed u li ngħixu fir-rabta ma' xulxin bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li uniedma qoddimek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti bid-dnub tiegħi nitħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sir nofrulek tnaddafna minn ħtijietna u taqlanna l-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem ukoll imkien nraddulek ħajr. Inti għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid bis-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jingdew bil-ġid li għaddi hekk li żed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti. Smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tassew inti Mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nabik. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nabik. Dan hu il-misteru tal-fidi, salvana int o salvatur tad-dinja. Bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Paul, Mario u Rita Gawċi li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irbieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin imqazzom Alla Marija, ma' San Ġusep żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox
flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u li ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Ħenjin dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol tagħti s-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristu ħarisna l-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
تيهي جسمك مقدس مين بلهمينا خارسين كينو الهفرة دنوبي تيهي جيسو تغير خافروهن جيسو تيهي ما ربي لك صليب أهرش فوق صبالك كينو الحفرة دنوبي تيهي جيسو تويه أفروهن جيسو تيهي إيديك مني فات بدوك المسيمر تالحديد كينو الهفرة دنوبي تيهي جيسو تويه أفروهن Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Grazzi Signor Alla, nitolbu. Itqarbina mqazza li minna mulej, tatina l-ħajja u s-saffina meħtijietna u tħarisna minn kull ħażel bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nfaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safi Marija ħanina min qalbna nitolbuk għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk morru fil-paċi ta' Kristu.